Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Unfortunately, there has been an accident on the runway. The passengers on the right-hand side can see the fire. It-tnejn filgħodu Malta qamet għal traġedja li bħala ftit naraw. Għal-ħabta ta' 27 ta' filgħodu 5 persuni tilfu ħajjithom kif l-ajruplan li kienu fuqu niżel f'salt fil-limiti ta' Kirkop biswit il-Beriks tal-Forzi Armati u maddaqqas sploda. L-ajruplan kien għadu kif beda t-titjira. L-ajruplan tat-tip Fairchild Metroliner Mark III tal-mudell SA22780 u reġistrat N577MX kien irreġistrat l-Istati Uniti u mikri lill-kumpanija fil-Lussemburgu. Ħadd minn dawk li kienu fuq ma salva u kien ikkonfermat li nstabu l-fdalijiet tal-5 irġiel li kienu abbord, il-kol Franċiżi. 3 li kienu qed jaħdmu f'isem il-Ministeru tad-Difiża Franċiż u 2 impjegati ta' kontrattur privat. Sigħat wara l-inċident dawn ittieħdu minn fuq is-sit bil-karozzi tal-mejtin. Stqarrija tal-Gvern Malti tikkonferma li titjira kienet parti minn operazzjoni Franċiża li ilha għaddejja għal dawn l-aħħar 5 xhur bilan li tinvestiga rotot ta' traffikar illegali fosthom tal-bnedmin u ta' drogi. Missjoni tal-Gvern Franċiż u mhux ta' Frontex jew tal-Unjoni Ewropea. It-titjira f'dan l-inċident kienet irreġistrata mal-Malta Air Traffic Services bħala titjira lokali u kellha terġa' lura Malta fi ftit sigħat mingħajr ma tinżel f'pajjiżi oħra. Min filmati u stqarrijiet ta' nies li raw dak li seħħ jidher li ma kienet seħħet l-ebda splużjoni qabel l-impatt mal-art. L-ajruplan ġie manifatturat fl-1983 u l-iskadenza ta' ċertifikat tiegħu kienet għall-aħħar ta' Jannar 2018, filwaqt li ċ-ċertifikat ta' Airworthiness inħareġ fl-2011. Kif seħħ l-inċident, ir-reazzjoni tal-forzi tal-ordni u l-awtoritajiet tas-saħħa kienet immedjata. Fil-fatt kif wasalna fuq il-post sibna li l-membri tal-protezzjoni ċivili kienu diġà tfew in-nirien blużu ta' fom u l-preżenza tal-forzi tal-ordni u tas-saħħa baqgħet tiżdied. Biex ikunu stabbiliti l-fatti dwar dan il-każ għaddejjin diversi inkjesti kif stabbiliti skont regoli internazzjonali u liġijiet ta' Malta. Iż-żona fejn seħħ l-inċident hija waħda frekwentata sew. Minn barra il-Beriks tal-Forzi Armati ikunu diversi dawk li għaddu jimxu, jintafgħu jgħidu kelma jew josservaw l-ajruplani niżlin. Bħal Carmenu De Bono li llum jista' jgħodda b'waħda għax ta' kuljum bil-kelb tiegħu jippassiġġa mal-fens fejn seħħ l-inċident u mbagħad jinxteħed bil-qiegħda ma' xi ħbieb. Qalilna li traġedja setet ġietar. Ma kellix issir storja iktar qawwija. Għax ftit ta' żmien ilu spiċċaw il-ħaddiema tal-asfaltar hemmhekk. Eżatt kien jaqbadhom għax in-nies kienu nġabru fl-aħħar biċċa hawnhekk fil-kantuniera. Nizziħalla l-imbiraħ laħqu spiċċaw tal-qu. Nies li joqogħdu fil-qrib qalulna li l-isplużjoni ma semawiex u ddaħna li telet damet biss ftit minuti. Fl-istess waqt dilettanti tal-ajruplani konfermawna li dan l-ajruplan kienu jarawh ta' spiss f'pajjiżna. Ma nafx ma xejn ma smajt jiena. Jien wara sat naf. Ejja xejn ma. Toqgħodu viċin imma. Noqgħdu viċin. Hawnhekk ħalsafin noqgħod jiena. Xejn. Kull ma rajt smajt sireni u rajt helikopteru dur fuq l-akwata hawnhekk. Ġieli kien hawn iva. Kien ikun ta' spissa hawnhekk.